Quddiem il-Maġistrat Natasha Galja Xiberras Wayne Mallija ta' 34 sena mis-Swatar kien mixli li jumejn ilu wettaq violenza billi għeddet lill-ex tfajla tiegħu li kien se jkisrilha l-appartament li kienu jgħixu fih. Fix-xhieda tagħha l-Ispettur Audrey Mikallef sostniet li fost it-teddid l-akkużat għeddet lill-vittma li ħanxrilha għonqa u joqtolha filwaqt li qalilha wkoll li kien se jagħmlilha kif għamlu lil Bernice Cassar. Mallija li għandu l-vizzju tax-xorb wieġeb li juħati għall-akkużi kollha miġjuba kontrih, wara li l-qorti kkunsidrat il-kooperazzjoni sħiħa mal-Pulizija u l-fedina penali tal-akkużat, il-Maġistrat sabitu ħati u ordnat li jkun segwit minn uffiċjal tal-probation għal 2 u nofs u barra dan inħarġet ordni ta' trażżin ta' 2 u nofs fuq il-vittma. Il-Maġistrat ta' titwissija lill-akkużat li jekk jikser il-probation u l-ordni ta' trażżin jispiċċa jservi sentenza l-ħabs. Ingħatat il-ħelsien mill-arrest mara ta' 45 sena minn San Pawl il-Baħar li ġiet mixlija b'rapport fals kontra xufier tal-Bolt. Il-mara li jisimha ma jistax ixxandar b'ordni tal-qorti kienet ordnat is-servizz tal-Bolt fit-3 ta' filgħodu wara allegat li x-xufier ħadha f'żona mwarba f'Baħar iċ-Ċaq fejn ried jistupra. Iżda fil-qorti ħareġ li kienet istess li bdiet tgħid lix-xufier biex ikollhom x'jaqsmu flimkien. Barra minn hekk ġiet mixlija li ħadet ġurament fals u li falsifikat provi brabta mal-każ. Il-Maġistrat Estrid Mejgrima ta' tal-ħelsien mill-arrest b'numru ta' kondizzjonijiet fosthom depożitu ta' 3,000 euro u garanzija personali ta' 10,000 euro.